Il-kumpanija Waste set investi zewċ miljon euro biex tiftaħ linja oħra fil-kumpless Ekoħaj fil-naxxar li minna set juhu skar ta' ta' kwalita uħalja potenzjal li jedġa jitħol fil-katina tal-provista. Għar dan il-an ħarġet l-offerti ta' tami li se jintu dan il proġett li se jkun parzialmenti finanzjat mill-Unjoni Ewropeja u mistenni jitlesta salaħar ta' din il-sena. il esekuttiv tal-Waste Richard Bilokka spiega li din il-linja set tkun t tipproċessa madwar 41,000 tunnellata ta' materjal li se jiġi is-separat permezz ta' makkinarju apposta li ħajkun qed jiġbor u jażel b'mod awtomatizzat it-tipi differenti ta' metal, kartun u plastik. Eh, makkinarju ġdid li ħajbda ħaddem biex tgħid l u l-kwalità tal-prodott finali. Ġifri l-prodott l imbat jitpoġġa fuq is-suq internazzjonali biex jerġa' jintuża fi prodotti oħra fil-konċet ta' ekonomija ċirkolari u riċiklar. Fi' żjara fil-kompless ekoħaj fil-ministru għall-ambjent, it tibdi fil-klima u lippjanar arun farruġa, spiega li fl-ħarxur, pajis namel pass importanti fejn jitħol il riċiklaġ Pajis għandu pjan fit-tulissa għall-imagġja tal-iskart kifu kol l-impjant ekoħaj blaqwa State of the Art Plants fostom il-Material Recovery Facility li ħatajna nil l-miri ta' fejn fejtħol il fuq level internazzjonali. Investimenti bħal dawn għal il-Ministru Farruġa jimxu jitfit ma' l-miri tal istrateġija li publika l-gvern dwar l manġjar tal iskart Din għandat wassala l ammont rekord tal riċiklaċ li se jieġi trattat fin pjan li għandu jieġi kommissjonat fl-erba snin li ġejjin pala parti mill-kumpless ekoħajf.